Malta flimkien mal-pajjiżi tal-Commonwealth iċċelebrat Jum it-Tifkira, ġurnata sinonima mas-simbolu tal-Peprin illi ifakkar fit-tmiem tal-ewwel Gwerra Dinjija fil-11 ta' Novembru tal-1918. Pajjiżna l-ħadd filgħodu sellem il-vittmi tal-gwerra permezz ta' ċerimonja li saret friġlejn il-Monument tal-Gwerra. Għaċ-ċerimonja ta' tifkira fil-Furjana kien hemm preżenti diversi dinjitarji kif ukoll il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Dan fil-waqt li min-naħa tal-Partit Nazzjonalista tpoġġiet kuruna mill-Assistent Whip tal-Grupp Parlamentari Paula Mifsud Bonnici. Aktar kmieni ġiet konċelebrata qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn issemma kif din il-ġurnata nirriflettu fuq kif se naħdmu favur dinja ta' paċi, tama u ġustizzja. Fuq kollox intqal illi għandna niftakru fuq dak li għamlu għalina missirietna biex jiksbu il-paċi sabiex nuru li dak is-sagrifiċċju ma kienx għal xejn.